Il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa kiser regoli Ewropej meta daħħal lil tiegħu u lir-raġel toħtu jaħdmu bħala assistenti lokali tiegħu. Biż-żewġ irġiel jinsabu fil-lista ta' persuni li jieħdu paga mill-Parlament Ewropew. Paul De Gabrieli li jiġi t-tiju ta' Casa u Etienne Zammit Guglielmi li jiġi r-raġel toħt Casa Dorien qegħdin imniżla fid-dikjarazzjoni ta' trasparenza li ppreżenta l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista. Dan ġie żvelat mill-Malta Today, hekk kif meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet ta' din il-gazzetta, David Casa ma ċaħadx li daħħal raba tiegħu jaħdmu miegħu. Żied li l-ħaddiema li jaħdmu miegħu huma skont ir-regoli tal-Parlament Ewropew u m'hemm l-ebda ksur kif qed jiġi implementat mill-Malta Today. Iżda hawn David Casa nqabad f'kitba. Dan għaliex il-Malta Today irrappurtat li fis-sit elettroniku tal-Parlament Ewropew hemm miktub ċaru tont li l-membri parlamentari Ewropej ma jistgħux jimpjegaw raba tagħhom bħala assistenti. Sabiex jiddefendi ruħu fit-tweġibiet tiegħu, David Casa deffes fin-nofs lill-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola li skont il-Malta Today ukoll qiegħda timpjega lir-raġel toħta bħala assistent tagħha. Is-sena li għaddiet kien żvelat li l-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti kienu qegħdin jikru l-uffiċini tagħhom fid-Dar Ċentrali u jħallsu lill-Partit Nazzjonalista 4,000 euro fix-xahar. Huma kienu qalu li l-ftehim għall-kiri tal-uffiċini kien sar ma' Media Link Communications li hija kumpanija. F'dan il-każ ukoll, regoli Ewropej jagħmluha ċara li fondi Ewropej ma jistgħux jintużaw sabiex b'mod dirett jew indirett jingħataw lil partiti politiċi. Bl-uffiċjal għat-trasparenza tal-Unjoni Ewropea, Nika Joisa, kien qal li dawn l-allegazzjonijiet għandhom jiġu riferuti għand l-Olaf.